Ġeffri Pulucin Orlando safa fil-mira ta' tivandali minn individwu jew individwi li tul il-lejli għadda ta' winnar l-bib tal-klinika dentali li tinsab fitriq dummi kil-xerri f'Ħażebbuġ. Kien ħabsa ta' 11 kwart li kienu notati nirien mal-bib tal-klinika. Pulucin Orlando spiega li żgħażagħ mill-maħżen ta' każin tal-banda fil-qrib kienu żvelti ħafna u rnexxilhom jitfu nirien qabel kompla jinfirex. Providenzjalment kif qed ngħidu, ftit sekondi, ftit minuti wara li tqabbad in-nar li kien intis li jagħmel ħsara konsiderevoli fil-klinika tiegħi, għaddew xi żgħażagħ li kienu qegħdin jippreparaw għall-festa ta' San Filip, raw in-nar, kellhom fire extinguishers fil-maħżen fejn kienu qed jaħdmu, ġabhom u tfgħu n-nar u nirringrazzjhom minn qiegħ qalbi għalhekk. Kieku ma kien xalda, dana kien hemm tank mimli petrol li fil-fatt baqa' ma qabadx, vodri literalment vodri verament on time kienu. B'xorti tajba tank tal-petrol li tqiegħed mal-bib tal-klinika ma splodiex iżda laħaq ħannar il-bib. Kieku tank sploda, seta' kellu konsegwenzi fermar għax fil-qrib tgħix kopja. Għal grazzjat Alla u forsi anke ringrazzja l-San Filip f'din l-okkażjoni. Seta' jirriżulta f'ħafna aktar ħsara u anke forsi anke f'xi injuries. Għax dana biswit il-klinik tiegħi hemm manka koppja anzjana toqgħod hemmhekk. Kollox indika li dan l-advandalu kien instigat minn mibeda politika li komplet tikber fl-aħħar xhur fil-konfront ta' Ġeffri Pulucin Orlando u persuni oħra li jażlu opinjoni politika differenti minn dik li ħadnu fis-snin li għaddew. Tul daw l-aħħar naħseb snin li fihom jiena waqaf tal dak li emmin fih kien hemm numru ta' ħanajdu hekk okkażjoni fejn ġejt medded kemm jien u kemm familti. Jiena jkolli ngħid li naħseb forsi di s-servi ta' talima għalina l-koll li naħseb badna triq fejn issa l-minbeda qed wassalna biex anke jisiru dawn l-atti. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali sabiex tistabbilixxi min kien wara dan l-att kodard fil-waqt li tiġu studjati filmati ta' CCTV cameras viċin il-klinika biex tinkiseb iktar evidenza. Permess ta' stqarrija l-Parti Laburista mhux biss ikkundanna bla riservi l-att kodard kontra l-proprjetà tal-kandidat Laburista Ġeffri Pulucin Orlando li seħma tul il-lejli għadda, iżda wassal ukoll is-solidarjetà tiegħu lilu u l-familja kollha.